Illum qegħdin niċċelebraw it-13 il-Ħadd fi żmien komuni u qed insiru nafu lil Ġesu billi nidħlu fil-ħajja tiegħu, mhux naqraw biss xi rakkont fuqu, imma naraw Ġesu x'kien jagħmel u Ġesu dejjem mal-poplu. U llum il-Vanġelu ġibilna il-mirakli. Żewġ mirakli li huwa għamel. Nafu li forsi llum ngħidu il-mirakli għadda żmienhom. Ġesu m'għadux jagħmel mirakli. Iva, Ġesu jagħmel mirakli. Ma ħafna drabi aħna ma naqrawx is-sinjali ta' żminijiet. Ħafna mirakli li jsiru imma ħanitlu ftit fil-Vanġelu tal-lum. Ġesu meta kien jagħmel xi miraklu dejjem ġeneralment kien jispiċċa il-fidi tiegħek fejqitek. Jew il-fidi tiegħek dan ġara minħabba li inti temmen. Il-fidi tiegħek. U llum għandna żewġ mirakli ta' fejqan. Però barra l-fejqan għandna xi ħaġa aktar importanti. Għandna żewġ nisa. Żewġ nisa għandna mara li kienet ilha marida bit-tnixxija tad-demm għal 12 sena u għandna tfajla ta' 12 sena li kienet fil-bidu tagħha li ssir xebba. Żewġ nisa importanti li nnotaw dan, għaliex il-mara fis-soċjetà Ludija kienet imwarba li hija mara. Issa dawn in-nisa kellhom waħda kellha tnixxija tad-demm u t-tifla kienet mejta. U l-Lut kienu jemmnu li din kienet impurità. Jiġifieri imċabsa bid-demm kienet xi ħaġa impura. U għalhekk min kien impur ma kienx ikollu il-lok tiegħu fis-soċjetà, fil-belt, kien jiġi mwarrab, marginalizzat. U għalhekk kemm il-mara li hija marginalizzata tiġi tidħol fil-belt u timxi wara Ġesu. U Ġesu fil-fatt se jgħallimna ħaġa importanti. Il-mara misset lil Ġesu għax kellha l-fidi. Mela hija mpura skont il-Lut u min imismaħħa jsir impur. Jiġifieri kieku Ġesu biex ngħidlek kien imissa kienu jgħidulu li huwa mpur. Imma l-mara baxx tidħol u tmiss il-libsa ta' Ġesu. Kieku ndunaw biha kienu jħaġġruha. U għalhekk Ġesu jgħallimna meta missitu jgħidilhom min missni. Fil-fatt il-Lut u l-apostli stess daħqu biha, għalulu Mallem, minn dawn in-nies kollha fejn nafu minn missek. Imma Ġesu rid jagħmel dak l-att pubbliku, rid juri biex ikisser il-preġudizzju kontra l-impurità, kontra dawn in-nies li kienu marginalizzati b'warba. U hekk jgħidilha min missni, jien Mallem. Il-fidi tiegħek fejqitek u għalhekk isir xi ħaġa pubblika. L-istess ħaġa ġara it-tifla li mietet missiera Ġajru, it-tifla mietet, le ma mititx Ġesu qalilha, it-tifla hija rieqda. Il-fidi tiegħek fejqet lit-tifla. Għalhekk Ġesu barra li jagħmel iż-żewġ mirakli li hija xi ħaġa li aħna ma nistgħux nagħmlu, għaliex Alla biss jista' jagħmel il-mirakli, huwa jgħallimna dawn l-affarijiet illi forsi kienu fil-kodiku tal-Lut imma Ġesu jrid ikissirhom. Mela żewġ nisa waħda mietet u għalhekk twarbet mis-soċjetà u l-oħra minħabba li kienet impura skont il-Lut kienu mwarbin jersqu lejn Ġesu. U Ġesu barra l-miraklu li fejjaqhom jerġa' jaċċettom fil-komunità.
Din hija t-tagħlima prinċipali ta' dawn iż-żewġ mirakli. U għalhekk aħna wkoll ħafna drabi nagħmlu differenza, inwarbu. Imma interessanti li Ġesu jilqa lil dawk li s-soċjetà twarrab. Mhux biss jekk illud kellhom dana il-kodiku biex ngħidlek tal-impurità, aħna fi żminijietna għandna forsi ir-razziżmu, forsi nagħmlu differenza bejn is-sinjur u l-fqir, l-intelligenti u dak li forsi m'għandux skola daqs l-ieħor, nagħmlu differenza. Imma Ġesu jilqa' lil kulħadd. U għalhekk għandna żewġ nisa illi Ġesu min imwarba mis-soċjetà u aktar x'kienu nisa jaċċettom. Jerġgħu jidħlu fil-komunità biex hekk jerġgħu iħossuhom parti minn din il-familja ta' Ġesu ħalli jkomplu jgħixu il-kelma tiegħu u jagħtu xhieda tagħha. Il-paċi magħkom.